Tlett xhur wara li l-gvern tilef il-maġġoranza parlamentari tiegħu, id-deputat Nazzjonalista Robert Arrigo jgħid li sa issa s-sitwazzjoni għadha l-istess kif kienet. Waqt il-programm inkontri fuq wan, Arrigo reġa' qabbel li l-gvern ma' karozza bi slow puncture. Naħseb is-sitwazzjoni baqgħet slow puncture. Naħseb li ma ħsibx li ħad tkun daqshekk suċċess dil-frażi. Id-deputat Nazzjonalista qal li b'dan is-slow puncher il-gvern jista' jibqa' għaddej imma bil-mod il-mod. Sitwazzjoni li fi kliem mhijiex l-ideali li għandu bżonn il-pajjiż. Tista' twaslek fejn trid bil-mod. Bil-mod. Mhux neċessarjament l-aħjar ħaġa, ovvjament, għax aħjar ikollok erba' roti sodi l-ħin kollu bi sperwil, imma dik is-sitwazzjoni hekk qiegħda. U jiena naħseb li s-sitwazzjoni fil-fatt għadha hekk, ġifieri daw ix-xhur ma tbiddel. Però fil-frat. Fl-istess programm l-eks president tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli tkellem dwar l-inċertezza li għadha tiddomina fil-pajjiż. Il-gvern bħalissa mhuwiex ċert illi għandu maġġoranza fil-Parlament. Allura ikollu diffikultà jekk irid jippreżenta liġijiet. Frank Portelli qal li s-sinjali kollha fosthom il-ħidma interna taż-żewġ eks segretarji ġenerali u l-ħatra ta' Simon Busuttil bħala delegat tal-Prim Ministru juru li l-Partit Nazzjonalista qed jipprepara għall elezzjoni bikrija. Imma jekk ma jkunx hemm iċ-ċertezza ta' maġġoranza fil-Parlament għall-Gvern, il-forsi irid jaħseb li ssir elezzjoni bikrija. Min-naħa tiegħu id-deputat mexxej Laburista Anġlu Farrugia qal li nuqqas ta' dinjità lejn il-Parlament hija responsabilità tal-Gvern. Jekk hemm il-darba id-dinjità tal-Parlament, mi qed jiddeżonera? Mhux minn mhux qed laqgħu